Jina Colin, Coris, Hello. Summer Breakfast, is-7:09 u 5, l-odwa tajba u mana fuq Lidja, jina għat issu James Portelli. Bonġu James. L-odwa tajba, thank you, Colin u Korsi tal-istedina. U bonġu l-semmija kolla. Pjaċir tana, James. Inti il-fundatur ta' nispera li ħanajda sewdi, Ksir Cammini. Et t-pronunzja l-istess mod kif jipronunzja għat-Taljani, Colin, ma nafx għalix. Ġiri bil-Malti di, Xir Cammini. Yes, fil-fat li semmu amalgamation ta' żewġ kelmiet xirka Iva. li bil-Malti tfisser assoċjazzjoni u kammini li huma mixjiet, allura xir kammini. Fimtek, ma jintħawat għal xem iċ-ċe minnar it-tikka u meta kont l-iskola kelli għallim tal-PE kien jismu Xavier. U meta jkun hemm l-eks involuta dejjem nitfixkel. Alright, bil-Malti u mbagħad tkompli bit-Taljani u bl-Ispanjol. Xir kammini, u hemm il-kelma xirka involuta wkoll, ġifieri għaqda proset. Mela, James Portelli tajdinna din l-NGO Xir Cammini li inti fundatur taħħa x'tagħmel u mbagħad naddu biex tispjegalna ftit attività verament interessanti li ħadd tibda minn għada. Grazzi, Colin. Mela, bħala Xir Cammini aħna għaqda volontarja reġistrati Malta bħala għaqda volontarja tru l-uffiċċju tal-Kummissarju tal-Voluntary Organizations u dedikajna ruħna għal mixjiet imma mixjiet partikolari, għaqdiet tal-mixjiet għaw ħafna kollha jagħtu mixjiet ta' valur, però aħna iddeċidejna li niffukaw fuq dawk li ngħidulhom bl-Ingliż ngħidulhom heritage walks jew faith heritage walks li huma mixjiet ta' bej ejja ngħidu 300 sena wara Kristu sa forsi 1800 sena wara Kristu, mixjiet li aħna skoprejna kienu jaqdu l-Ewropa qabel biss kien jeżisti jew konna ħlomna bl-Unjoni Ewropea. Pellegrini li kienu jitilqu mill-Ġermanja pereżempju biex jimxu sa Spanja, jitilqu mill-Ingilterra Canterbury biex jinżlu sa Ruma. Jitilqu minn Franza jaqsmu l-Italja kollha biex jaqbdu bastiment biex imorru Ġerusalemm. Ma nistudjaw dawn ir-rotot u dan bħala pellegrinaġġ tajt pratikament. Iva, però id-definizzjoni ta' pellegrinaġġ tul iż-żmien inbidlet ftit. Antikament daw kienu pellegrinaġġi ġifieri bi skop reliġjuż biex ngħidu hekk. Imorru it-terminu bil-Latin kien alloca sancta, jmorru post qaddis, jew Santiago, jew Ġerusalemm, jew Ruma. Jew hemm ħafna postijiet fi Franza wkoll u l-Ġermanja. Però biż-żmien għalkemm bil-parentesi wkoll għalkemm ngħidu li kienu bi skop reliġjuż kienu wkoll skuża għal ħafna nies biex jakkwistaw dak li kienu jsejħulu kredenzjal illum ngħidulu passaport tal-pellegrin għaliex mingħajru ma stajx tivvjaġġa minn pajjiż għal ieħor. Ora l-iskuża ta' pellegrinaġġ kienet tajba wkoll li wieħed jakkwista dan il-kredenzjal biex jivvjaġġa minn pajjiż għal ieħor. I mean dawn huma stejjer li nafuhom pereżempju minn Chaucer l-iktar Canterbury Tales ma kollha tales ta' Pellegrini. Eżatt. Niftakar nagħmel Canterbury Tales l-iskola meta kont żgħira, ġifieri eżatt l-istess tajt. Issa James, ħatajdilna mela dwar l-attività illi blajnuna tal-ambasċata Maltija fi Spanja, l-autorità tat-turizmu, Heritage Malta, hija attività verament kbira u mhux tas-soltu li ħatibda minn għada. Tajdilna dwar dan? Eżattament, Colin. Aħna qisu sena ilu varajna l-Camino Maltese, ġifieri tajna lil Spanja l-itwal Cammino de Santiago li għandhom on record, kienu ferħanin ħafna bina, il-gvern Spanjol irregala lill-gvern ta' Malta ħito ngħidulu l-waymark bil-kilometers li ġiet inaugurata mikxufa mill-ambaxxatur Spanjol għal Malta u l-ambaxxatur Malti għal Spanja barra Sant'Angelo qed hemmhekk hija tourist attraction l il-ġurnata. U il-Camino tagħna li għandu partikolari li peress li aħna gżira, jekk nimxu nispiċċaw fil-baħar. Kont se ngħid, kont qed naħseb jiena. Allora il-Camino tagħna jaqsam Malta, jaqsam Sqallija kollha, jaqsam Sardenja kollha, mbagħad ikompli għal Barcellona u jitla
għal Santiago. Ir-rotta hija waħda storika, jiġifieri bbażata fuq il-renju antik ta' Aragona, anka ta' qabel Spanja, hija rotta li ġiet aċċettata anka wara studju minn Spanja. U varajnija bħala mixi u ovvjament wieħed jieħu l-vapur in between. Però dis-sena għandna żvilupp ieħor fej, again, bil-konsens tal-Katedral ta' Santiago, għandek nies li huma għavela jgħidu sailing, ġifieri għavela hija sailing. Ġifieri id-distanza in between huma imorru bil-sailing boat. Allura, dis-sena sem varaw li semma Colin dik li nsejħula il-ruta marittima. Nixtieq nagħmel aċċenn wieħed żgħir, però aħna volunteer organization żgħira, jiġri da kollu ma kienx ikun possibbli mingħajr l-għajnuna tal-Malta Tourism Authority u ta' Heritage Malta u li kienu warajna all the way. U kemm il-kilometru se tagħmlu? Jina nixtieq li se nagħmilha magħhom imma minix ma baħri tal-Bnazzi fejn allura mis nagħmilha magħhom. Il-sailing boat kbira waslet il-bieraħ bħalissa qiegħda Bertit qudiem il-Mużew Marittimu l-Birgu u titlaq wara li nagħmlu n-night walk, il-lejla nagħmlu n-night walk nibdew mir-Rabat u nimxu sal-Birgu, nispiċċaw b'quddiesa u barka tal-Pellegrini fil-Knisja Kolleġjata ta' San Lawrenz għaliex dik marbuta mal-Kavallieri wkoll. U minn hemm mbagħad huma jaqbdu triqthom bil-bowt u r-rotta hija minn Malta għal Sirakuża jitilgħu lejn Tormina jduru lejn jaqsmu għal Calabria mbagħad imorru għal Lipari, minn Lipari għal Palermo, Palermo Cagliari, Cagliari Calaforte, Calaforte Balearic Islands, kollox bil-baħar. James, ġifieri qed ngħidu jaslu Sirakuża u bagħad jaqbdu t-triq jarġgħu jibxu. U din il-bowt, din il-dajsa tmur tistennihom Palermo mbagħad biex toħodhom lejn Sardinja? Le, attwalment bejn Malta u Barcellona m'għandhomx mixi. Jiġifieri minn Cagliari jerġgħu, sorry, minn Calabria jerġgħu jaqsmu għal Lipari, minn Lipari għal Palermo, minn Palermo għal Cagliari. Baħar tajjeb. Baħar tajjeb, okay. All right. U għalhekk issir bħal da żmien ukoll. Żgur. U di ħassi xi ħaġa annwali, James, taħseb jew? Aħna qed nisperaw li tinteressa lil nies oħra li iħobbu l-baħar u li jistgħu jagħmluha u li tiġi kreata fil-fatt qed nitkellmu wkoll involvejna f'dan meetings ukoll il-Yachting Malta l-awtorità biex jekk ikun hemm ħadd li jkun interessat li jagħmilha nipprovdu l-informazzjoni kollha u wieħed jista' faċilment jew jagħmilha kollha jew jagħmilha ngħidu aħna in segments. Jgħid ħanagħmel minn Malta sa Lipari jew ħanagħmel darba oħra minn Palermo sa Cagliari. Ħafna drabi l-boats jiġu prestati mhux bil-fors ikunu tagħhom minn Malta jistgħu jieħdu ġifieri boat pereżempju minn Sqallija stess. James, li naf żguru li f'daw mhux ħanajdilhom passiġġati għalkemm għandna programm fil-fatt jismu mhux passiġġata hawnhekk fuq campus immexxi minn Wilfred Kennelly, jiena ċert li intervistak ukoll f'din is-sensiela dwar daw il-mixjiet bis-sensek, mixjiet b'ban. Imma meta tagħmlu daw il-mixjiet ġeneralment tagħmlu, meta nagħmlu għax dawn huma miftuħin għal kulħadd. U nies jintaqgħu ma' nies oħrajn, anke nies lokali jew nies differenti, kulturi differenti u jibdew ħbiberiji ġodda u titgħallem ħafna u jiena għandi qed inħoss li naħseb fuq il-baħar il-ħbiberiji li ħajsiru bejn stranġieri ħajkunu aktar b'saħħithom għaliex fuq il-baħar meta jkollok ċertu responsabilità, jkun hemm ċertu forsi mhux qed ngħid periklu imma differenti minn sempliċement mixja. Jiġifieri naħseb ħatiswas ħafna għal dawk li jipparteċipaw fiha din l-attività. Naqbel miegħek għax bħalma jgħid il-Malti tiġbed ħabel wieħed. U għed mill-postijiet fejn tiġbed ħabel wieħed huwa fuq dajsa, ġifieri fil-baħar.
Eżatt, ġifiri għandha tkun attività verament sabiħa. Kor, naħseb li tajjeb jekk James jgħidilna ftit, jekk is-semmija jistgħu xi segwu forsi il-progress ta' din dan il-vjaġġ. Hemm xi sit elettroniku forsi fejn nistgħu naraw x'qed jiġri in real time, James? Li se nippruvaw nagħmlu fuq il-website, ġifieri għandna l-caminomaltese.mt, nippruvaw intellaw anka il-progress, ġifieri fil-vjaġġi tagħhom se jżommu journal u jtellaw ritratti u dawna aħna nippostjawhom fuq caminomaltese.mt/Camino by Sea. Nistanka nibatilkom il-link via WhatsApp. Jekk tista' iva. Dak li jkun jista' jara l-vjaġġ fil-fatt magħhom għandhom chronicler apposta u dal-chronicler inserta li huwa artist ukoll, ġifieri barra li se jikteb se jpinġi wkoll huma għaddejjin barra ritratti, ġifieri hemm dik il-laqgħa artistika wkoll. Għax tajb li nsemmu li wieħed mill-protagonisti, tnej fil-fatt, però wieħed mill-protagonisti li huwa Cristobal Gabarron huwa wkoll artist rinomat, ġifieri ta' fama globali li se jkun fuq dan il-vjaġġ. Tajjeb ħafna. Mela għal aktar informazzjoni hemm dak is-sit elettroniku li semmejt semmijunna mill-ġdid, James, jekk jogħġbok? Mela, caminomaltese.mt/Camino by Sea u backslash. Pero nibatulkom jiena forsi wieħed jista' jxerjaħ ukoll u jekk jitlu fuq is-sit tagħna l-caminomaltese.mt wieħed jista' jara ħax kien hemm link tiegħu fuq il-homepage stess. Meta tajt Camino Maltese m'hemmx dik le fl-aħħar M-A-L-T-E-S. Mela Camino maltese.mt. Tajjeb ħafna. U anka xirkamini naħseb għandkom ukoll preżenza fuq is-siti għal-Facebook. Iva, xirkamini għandna preżenza qawwija u qed tikber, nirringrazzjaw lha dejjem. Però ovvjament għal kull mixja li għandna, ġifieri għandna l-Camino Maltese għandna oħrajn l-Universal Peace Walk, Sancti Pauli, Maria Melitensis, qed nikkreaw sit differenti għal kull waħda minnhom għax dak li jkun barrani forsi ma jismax b'xirkamini u forsi ma jippronunzjaħx sew ukoll, imma jisma' bil-mixja ta' San Paolo u jisma' bil-Camino Maltese. Allura dak li jkun jifittex taħt dak l-isem. Allura kreajna barra li nippostjaw fis-sit tagħna ta' xirkamini, nippostjaw ukoll f'siti dedikati għal kull mixja li għandna. Tajjeb ħafna, James Portelli, fundatur ta' xirkamini. Grazzi li naqat ma' dolodu u awguri għal-futur għal daw il-mixijiet kollha. Proset. Grazzi li grazzi. U l-odwa tajba mill-ġdid. L-odwa tajba. Tajjeb, ħadd eċen nitkellem miegħu dan James. Verament interessanti, immuri. Anka bil-vuċi tiegħu jidher li għandu dik il-paċi interna li tiġik forsi minn ċertu mixijiet fil-kampanja ma nafx. Għandi bżonn jiena paċi. Għandek bżonn tibda timxi. Iva. Għandi bżonn tibda nimxi. Kont ta' qabel il-COVID imma mbagħad waqaft. Irrid nerġa' nibda. Forsi dan huwa sinjal. Iva, sinjal u messaġġ. Isma' rrid nfakkar li semmija li għandna hawnhekk fuq Campus 103.7 programm li għandu x'jaqsam ma' daw il-mixijiet, programm li jiddeskrivi daw il-mixijiet differenti. Tiġa xandru żewġ jew issa tiġa xandru 3 episodji minn din is-sensiela għaliex it-tielet episodju xandar il-bieraħ fil-għaxija. Il-programm jismu Mhux Passiġġata, ippreżentat minn Wilfred Kennedy.